دي الفيتامين دي هو ده مش همش دي مالا ينا سينيوري عش ما عنديش هينش نتلف همور قال مستقسية لي مس اللي هي مستقسية اللي انكوتات نداق شي مش خزين في الفات التيتلو اللي هزلت هو South Facing دائم دل برسونا اللي عندا دين الكاميرا اللي تħares li jenna ta' s-sawt ġifiri inna ħafej kun ikkargata ix-xemx. Tanti kolla sħana illi lejsi ma jibqax ilaħħaq u ssir impossibli li toqgħod fiha din il-kamra. X'tista' tagħmel qalt li? Issa jiena ħsibx x'issa tagħmel, jiena li hija vera sempliċi x'issa tagħmel, taqbad il-kamra u minn South Facing iġġibha North Facing. Vojt. Isma' minni, ejja miegħi, ħamur intaqgħu nam akkit għax li din il-mara jista' jgħinha, ejja qbada. Di, ejja wan di, id-di. Qegħdin għand din is-sinjura li kif qegħdin taraw għandha l-kamra South Facing u tixtieq tkun taf jekk għandix tkabbar lejsi jew jekk hemm xi soluzzjoni oħra għaliex qed titlilha ħafna sħana. Jien għatlek x'inhi s-soluzzjoni minn South Facing jiġġibha North Facing u ma jkollix problem jekk tgħaddi s-sinjura. Kulħadd jaf li dik mhijiex is-soluzzjoni Sander. U għalhekk ejja miegħi sem morru niltaqgħu ma' Kit li għandu soluzzjoni għalina. Kit. Bonġo. Tixtieq tgħidilna naqra x'inhi s-soluzzjoni. Mela, kif attent is-soluzzjoni ta' Sander mhix tajba żgur. Meta inti għandek xi proprjetà bit-twieqi li inħarsu lejha s-sawt, is-sħana hija tremenda. L-air conditioners forsi jistgħu mhux ilaħħu ħabba sħana u anke qed issir ħafna wear and tear fuq l-amara, fuq il-purtieri u affarijiet hekk. Is-soluzzjoni hija solar films. Għaliex? Għax qed taqta' l-UV totalment. U jiddependi milli ma' mudell tuża tista' taqta' sa 90% tas-sħana. Terġa'? Hija. U di ovvjament naħseb imbagħad ħadd ifranka lek enerġija tal-air conditioner daw l-affarijiet ukoll mhux hekk. Żgur, x'hekk inti għandek l-air conditioner mhux ħajkun qed jikkumbatt tisħana kbira, ħajjaħdem inqas għalħin inqas binqas saħħa u anke ħadd ifranka fuq il-wear and tear tal-air conditioner. Allura kważi kważi tista' ċċekknu din is-sinjura jekk tagħmel is-solar films. Il-verità, iva. Mela, tista' spjegali di tax-xemx u hekk u sħana kif taħdem. Nista' nurek fuq dik tiegħek. Mela, dan huwa heat meter. Dan jaqra BTUs. Tippuntax li għax. Ejja. Da qed ħajjidilna kemm hemm sħana dieħla minn ġor ħġieġa. Tista' tgħinni Maja, please? Mela le. Nixtieq li żommu li konna reading dejjem l-istess u ħanurik x'se jiġri meta nagħmlu il-film quddiem is-sensor tagħha. Mal-ewwel dit nieżla. Kważi terz niżel. Mhux terz inqas. Inqas. Dan huwa film ta' 82% heat reduction. Kredibbli. Id-differenza hija sħana li qed tibqa' barra u mhux qed tidħol ġol kamra. Mela ngħidilkom x'nagħmlu, jiena raw jitwaħħal tridu. Soqsija, forsi għalik ħa tkun stupida, ma qed nitkellem fisem ħafna nies. Peress illi il-film fis-sajf iżhom misħana milli tidħol. Fix-xitwa kif taħdem il-biċċa mbagħad? Eħe Sander, fil-verità fix-xitwa sħana li dieħla bix-xemx minn barra ħad tonqos. Però dak huwa l-iżvantaġġ tas-solar film fix-xitwa. Però wieħed irid jikkonsidra f'Malta li għandek żewġ elementi. Waħda minnhom hija li l-itwal perjodu ta' Malta huwa perjodu sħun. Ġifieri jiena personali kieku ġoddar tiegħi nippreferi nikkonċentra fuq is-sħana fuq dawk l-10 xhur jew 9 xhur milli nikkonċentra fuq il-kesħa
fuq dawk ix-xarejn jew tlieta. Anke fix-xitwa ġieli konna ġej biex hemm xi kkargata wkoll. Biex tirribatti dik il-problema, il-film itik iqdaq xejn insulation għasħana li tiġġenera inti fix-xitwa. Mela, ejna għadu għedin ġokam ta' sodda u jek u inti xalt il-heater biex saħħant il-kamra. Bil-film, dik is-sħana li ġenerajt, ejna għadu tellajt 10 gradi, dak l-10 gradi minar il-film għat il-telefon per eżempju f'sija. Bil-film għat il-telefon f'sija u nofsija u 3 kwarti, dependi l-modell li għazilt. Ġifieri inti xorta, kif qed tgħid inti, għat itlef is-sħana li dieħla, però mbagħad is-sħana li ġenerajt inti ħaddumlek iktar biex titlaq u l-post ħajsir iktar kowli. Iservi daqsxejn insulation ukoll għas-sħana ta' ġew. U jekk jiena mara tad-dar nista' nweħħilhom jiena jew inkella irid ikun hemm xi ħadd speċjalizzat li jweħħilhom. Il-proċess tal-installation ta' solar films mhuwiex kif jgħidu l-Ingliżi rocket science, hija xi ħaġa sempliċi, però trid ħafna prattika. Issa jekk inti qed titkellem għandek ħġieġa żgħira. Eħe, mara tad-dar tista' twaħħana, però qed nitkellmu fuq ħġieġ kbir u llum ħafna djar qegħdin nibnu b'ħġieġ kbir, dik hemmhekk taf tkun daqsxejn iktar problematika. Jekk trid li jkollok finish aħjar fuq ħġieġ kbir speċjalment li dejjed mura ċar speċjalizzat. Grazzi. Il-kastija għazandi għafin saqsija għax dizastru f'daw l-affarijiet. Ed taris lejo. Nie, le, aħjar le. Kemm idhom iservi da? Ġifieri għandu time limit jien naf tittibdu kun 5 snin, 10. Mela, jekk inti ħadd waħħal il-film minn ġewwa, dak għandu jservik madwar 20 sena. Jekk ħadd waħħlu minn barra, għandu jservik bejn 10 u 12 sena. Issa, irridu ngħidu li mhux inti tiddeċiedi jekk twaħħlux minn barra jew minn ġewwa, hija ħġieġa li tiddeċiedi. Għaw ċertu ħġieġ li tista' twaħħlu l-film minn ġewwa u mhux kull mudell ta' film, u għaw ħġieġ li tista' twaħħal li trid minn ġewwa. Ġifieri inti meta ħadd tiġi biex torna l-film, mhux iddeċidejt qabel ma ħadd il-parir tal-espert li dan ħanwaħlu bil-fors minn ġewwa. Jiġi l-espert, jara ħġieġ, u mbagħad jgħidlek isma' hawnhekk li ideali twaħħal minn barra jew tista' twaħħal minn ġewwa m'għandek dan jew dan il-mudell. Sewa. U jekk niddeċidi naf li movijajt morta ximkien ieħor u nista' naqbad dal-film u waħlu fuq il-ġiex li jkolli hemmhekk. Le, le. Sfortunatament il-film huwa jintuża darba jeħel x'inti ġi biex taqalgħu ħatqattaw. Ġifieri jekk ħadd immuvja, ħallih ir-rigal għal minn ħajt ħawara. U mhelek naħseb illi din is-sinjura rrispondejnija. Naħseb u xek sibni la soluzzjoni għal problema. U fimt li soluzzjoni mhijiex li minn south facing il-kamra il-buwa north facing ġifieri, fimta? Jiena ta' dik.